Nhar it-tnejn f'seduta fil-Parlament se jiġi diskuss u jgħaddi mill-istadji kollha l-abbozz biex fi proċess għal smigħ ta' kawża tkun eliminata l-possibilità li akkużat jabuża mill-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Ħabar dan il-Prim Ministru Robert Abela fit-tweġibiet li tal il-ġurnalisti fil-waqt li spjega kif dawn l-emendi legali jibagħtu messaġġ ċar. Dak l-abbozz batna sinjal ċar illi maħna lesti li nintolleraw lil ħadd jipprova jevad il-ġustizzja. Dan kien gvern illi mill-ewwel sigħat ta' l-amministrazzjoni tiegħu kemm f'din il-leġislatura kif ukoll minn Jannar tal-2020 bat messaġġ ċar ħafna illi jagħti importanza kbira lis-settur tal-ġustizzja. L-abbozz imressaq mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attardu mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qed jipprovdi emendi leġislattivi biex jaqta' l-lok ta' abbuż fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja, inklużi il-proċessi ġudizzjarji. Il-Kodiċi Kriminali jipprovdi li l-ħelsien mill-arrest jingħata dejjem jekk smigħ ta' kawża ma jseħħx fi żmien 30 xahar f'każ li persuna tkun akkużata b'reat li jkun punibbli bi 15-il sena ħabs jew iżjed. L-emendi legali pubblikati issa mistennija jipprovdu għas-sospensjoni tat-termini għall-loti tal-ħelsien mill-arrest f'każ li l-akkużat iwaqqaf smigħ ta' kawża billi jikkaġuna ħsara lilu nnifsu u f'każ li smigħ tal-kawża ma jkunx jista' jseħħ għal raġuni attribwibbli esklusivament lil xi wieħed jew aktar mill-akkużati. Dwar dawn l-emendi legali hemm qbil miż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Intant, fit-tweġibiet lill-ġurnalisti, il-Prim Ministru tkellem dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-rispett li jienu rejt minn Jannar tal-2020 il-qudiem lejn il-familja ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll lejn il-memorja tagħha huwa wieħed ċar u nemmen li dak huwa l-aqwa mod li wieħed jista' jsellem il-memorja tagħha, il-mod kif inti ta' kuljum ma' kull ġurnata mhux eluq anniversarju ma' ta' kuljum. Il-mod kif iġġib ruħek fil-konfront tal-familja tagħha, nemmen li huwa l-aqwa mod ta' tislima li stajna nagħtu u l-koll l-enfasi sħiħa sabiex issir ġustizzja dwar dan il-każ. Din hija xi ħaġa li aċċennaj dwarha ħafna drabi l-abbozz tal-bieraħ kien miżura oħra f'dan il-messaġġ konsistenti li rridu illi sseħħ ġustizzja. Naturalment mhux qed nikkummenta dwar x'verdett għandu jingħata, dak hija xi ħaġa li Alla ħares nipprova nagħmilha. Imma li ssir ġustizzja u l-ġustizzja ssir mill-qrati tagħna.